Alejandro Brincat, żagħżugħ ta' 25 sena mill-imtarfa u missier ta' żewġ tfal, tilef ħajtu traġikament fil-ewwel aċċident fatali ta' traffiku għas-sena 2025. L-aċċident seħħ għal-ħabta ta' 9:15 fil-għaxija fit-triq l-imdina ħattart jew il-bypass tal-Imrieħel kif inhi aktar magħrufa. Jirriżulta li żagħżugħ tilef il-kontroll tal-karozza tal-għamla Mercedes li kienet isuq, qabad il-barrikati tal-ġenb ta' triq, ħareġ mit-triq u ħabat ma' siġra. Bil-konsegwenza li vettura spiċċat wieqfa ma' travu tal-ħadid. Mill-ewwel bdiet il-ħidma mill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili li f'operazzjoni delikata għamlu l-almu tagħhom biex joħorġu lil Alejandro mill-karozza. Fuq il-post saret ukoll tfittxija mill-klib tad-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili biex ikun żgurat li l-vittma kien waħdu fil-karozza fil-ħin tal-aċċident u ħadd aktar ma kien involut. Tim mediku mill-Isptar Mater Dei flimkien mat-tabib tal-emerġenza taw l-ewwel għajnuna lill-vittma. Iżda sfortunatament iż-żagħżugħ ġie ċertifikat mejjed fuq il-post. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta mmexxija mill-Maġistrat tal-Assa Ejn Farrugia fuq l-investigazzjonijiet relatati tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Sattant fuq il-post inġabru wkoll numru ta' qraba u bib tal-żagħżugħ li ma stgħux jemmnu b'dak li kienu qed jaraw quddiem għajnejhom. Waqt li l-filmat li juri kif seħħ l-aċċident fatali fil-bypass tal-Imrieħel wasal ukoll għand One News b'rispett lejn qrabatu għażilna li ma npubblikawhx b'responsabilità. Anke jekk dan kien diġà ħareġ minn sezzjonijiet oħrajn tal-medja. Ir-ritratti waħedhom diġà huma sinifikanti u indikaw il-gravità tal-każ waqt li jqajmu iżjed għarfien dwar kif veloċità eċċessiva fuq it-toroq kapaċi tħalli biss saram kbir. Sattant fuq il-medja soċjali bosta persuni selmu memorja ta' dan iż-żagħżugħ f'xita ta' kummenti u tifħir għalih. Bosta qalu li jinsabu bla kliem u li huma xxukjati b'din l-aħbar waqt li ddeskrivewh bħala ġuvni bħalb ta' deb u li dejjem kien jara kif se jagħmel biex iferraħ lil ħadd ieħor. Ma naqas ukoll is-sens ta' diqa u xokk fil-kummenti li kitbu sħab Alejandro li talbuh ukoll biex iżomm idejh fuq rabatu, speċjalment fuq iż-żewġ uliedu li tant kien iħobb. Diversi ddeskrivewh bħala persuna li kien jirrispetta l kulħadd kemm waqt il-logħba tal-ballun li kien iħobb kif ukoll fil-ħajja ta' kuljum. Fil-fatt ħafna selmu l-memorja ta' Brincat fosthom ukoll il-komunità tal-futbol f'pajjiżna. F'dan l-istaġun kien qed jilgħab mat-tim ta' Vittoriosa Stars, tant li l-ħadd li għadda lagħab ukoll kontra r-Rabat Ajax. Sattant sellem il-memorja tiegħu wkoll l-avukat Robert Dake li speċjalizza fil-qorti tal-familja fejn semma kif il-miliet li għadda Alejandro qata' xewqtu wara sentejn jiġġieled il-qorti biex ikun jista' jara lil bintu. F'dan il-mument diffiċli One News ibgħat il-kondoljanzi sinċira u l-kuraġġ lill-familja, raba u ħbieb ta' Alejandro Brincat.